Nishti un suggerixxu li għal din l-istorja it-tfal ikunu kkumpanjati minn ġenituri. عليك ابني فلوس هي ليس خدا خاسيني هذا جنس أسك مطيور الفلوس فينهم هذا لك شغل عملو سيهمي Issa, jew sa tgħidli fejnhom il-flus. Jien pensjonant, kemm naħseb li jista' jkolli aktar minn dawk. X'għamilt bihom il-flus ta' ravani bil ħejt ix-xalli għadha. Dawk twajthom il-bank? Ejja, il-bank, x'jien? Qatt ma ngħidlek se jgħalejn il-bank fiet. Ma dawk twajthom il-bank ċar li ma jmurux jidlu fuq jisurquni. Xet? Għaddak daw twajtom il-bank li ma jmurġ għal. Naf, xet? Mela xiex. Taf, nina? Għadda bo ċalli ta' nena. Min? ċalli ta' nena. Xin tejt? Xċalli ju? Le, ma tiex bu taf, ma għajnejk tiħu. U għanki leħnak taf, leħnak bħal. Minix ċalli? Mentiex bħala ġali, imma tiex potaħ. Sa tiqaf? Waħft. Il-flus. Fejnhom? Wara dak li kwadru hemm velu il-flus, imma ma nagħtikx parid li tmissom dawk. Isma' min qed tmissom dawk ċalta? Wara l-inkwatru liħor, hemm envelope ukoll bil-flus. Ma daw kan naqra danger, eh? Iva ta'. Hekk irrid, Piet, hekk irrid. Isma kemm inħalli ħin biex inċempel il-pulizija ċar. X'hekk? Irrid inċempel il-pulizija minħabba li xhur jesu. Alright. Ħalli qishom sija naħseb tajjeb jien. Hekk naħseb jiena wkoll. Ejwa, tikkonfonti xejtan. Musa ngħidilhom xejn. Musa ngħidilhom li għaraftek lilek. Ma raftniex. Għaraftek, għaraftek ċar. Anke t-tatu fuq idejk għaraft. Zbal il-lum Piet, zbal kbir. Ma naftek ċal, ma naftek. T
tix nurbot l-uq idejk u saqajt massiċu. Għalli najdlek kif namlu ġal. Għalli dan il-maktur. Għan urbot għajnija tajjeb. Jiskur ma nara ġej. Ekka għalaġa. Ekka għajja ġal. Għamil zbal, Piet. Ma jmissir ftaħt ħalqek.